Fost il-karattri kuraġġużi, sfortunati jew komiċi tal-letteratura tagħna, insibu lil Fra Modest, karattru ħelu li ilu jiġbed is-simpatija tal-qarrejja sa minn meta nħoloq mill-awtur Charles Assa. Fra Modest beda fl-1967 Johnny D'Emanuele li kien beda joħsib Children's Hour missieru kien talabni biex nagħmlu storja dwar karattru kien tani l-isem tiegħu Fra Modest, però karattru ħloqtu jien. U minn hemm għajna dejjem għaddejjin sakemm Fra Modest għadu sal-lum u sar ikona. Fra Modest huwa bniedem ferrieħi, ċajtier, kulħadd iħobbu, magħruf mar-raħal kollu, dejjem les biex jgħin, jidħol fil-prasfar bla ma jrid. Huwa kif isieħu Oliver Fitzgerald Malti tipiku. Darba minnhom ħalli nsemmi storja waħda. Jieħu lift fuq trakk u dan jridu jimbuttaw it-terax waqfilhom u qalu oqgħod fit-trakk żomm l-steering. Daw jimbuttaw sar għani xraba. Meta waslu għallhom jinħadd ħsieb tal-ma jqax it-trakk għallhom għax tellajtilkom il-handbrake. Speċi biex jimbuttaw, tifhem ma jaħsibhomx speċi jew ma kultant jaħsibhom ma tistenniex minn għandu. Kif għadna l-ewwel bdejna jidhru fi Children's Zone. Mbagħad kont ħriġt tliet kotba żgħar ħafna jiena li kienu rnexxew immens. Mbagħad meta l-Mirli waqfu l-dar ta' pubblikazzjoni kienu talbuni ir-rights tiegħu, ħriġna l-ewwel ktieb, mbagħad ħareġ it-tieni, it-tielet u waqafna. Mbagħad għaddew 20 sena u dew ħajruni narġa' nikteb. Ktibt raba wieħed mid-dinja ta' Fra Modest u rnexxa wkoll. Mbagħad meta l-40 sena għamilna edizzjoni speċjali u meta il-50 l-istess għamilna edizzjoni speċjali. Se naqra silta mill-istorja li jisimha Il-Kejk. Fir-raħal kien hemm drawwa li fil-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena xi sidien tal-ħwienet jagħtu rigal lill-patrijiet tal-kunvent. Barra minn hekk xi familji fir-raħal ukoll kienu jaħsbu fil-patrijiet dawn il-ġranet sbieħ u li magħhom iġibu tant ferħ. Fost dawn kien hemm is-Sur Ġiġinu li kellu dolċerija fir-raħal. Kull min rid jixtri xi ftit passi tajbin jew xi ħelu ieħor għandu kien imur, speċjalment nhar ta' ħadd wara l-quddies. Is-Sur Ġiġinu kien magħruf sew mhux biss fir-raħal fejn kien joqgħod u fejn kellu l-ħanut, imma wkoll fil-ħura oħra tal-madwar. U ħafna kienu jfittxuh biex jordnaw xi xogħol tal-ħelu għal xi festin jew għal xi okkażjoni speċjali. Għala darba waħda, xi jumejn qabel il-miliet, is-Sur Ġiġinu marant il-pirjol b'kaxxa kbira marbuta b'żigarella kaħla. Kif raħ il-pirjol mill-ewwel induna li d-dolċier kien ġab xi ħaġa għall patrijiet tal-kunvent. Ma nixxi ngħidu ħa pjaċir. Dan għalikom pirjol u l-festet tajba għallu s-Sur Ġiġinu poġġa l-kaxxa fuq mejda żgħira li kien hemm fl-uffiċċju tal-pirjol. L-istejjer tiegħek f'kollox tal-kbar tat-tfal ħafna drabi biex ma ngħidx dejjem nibda mill-karattru. Ġifieri dejjem kolli f'moħħi il-karattru. B'dal-każ Fra Modest tajjeb. Xi motivani mbagħad naturalment jew nkun xi esperjenza li kelli jew xi ħaġa li smajt u mbagħad toħloq storja madwarha. Però dejjem l-importanti għalija jkun l-impoġġi tal-karattru li ħloqt jien li jfittja f'dak il-plott. Ġifieri dak li jimmotivani l-aktar. Li l-karattru jsib postu. Int qatt ma tinsejna Sur Ġeġin. Għallu l-pirjol bid-daħqa. Din id-darba ħsibt biex kull wieħed mill-patrijiet li hawn fil-kunvent ikollu biċċa kejk kbira xi jiekol, kompla s-Sur Ġiġinu kif poġġa bil-qiegħda fuq siġġu b'dardejja u għoli li kien hemm quddiem l-iskrivanija tal-pirjol. U għal-Fra hemm xi biċċa allura saqsek il-pirjol jitbissem
fil-waqt li ħares li s-Sur Ġiġinu biex jara biex se joħroġ. Minn dakinhar li Fra Modest kien qabeż għal Ġużea, meta s-Sur Ġiġinu rridu jħallas tal-li kien qabad dak is-sufle f'idejh mingħajr ma kellu l-ebda ħsieb li jixtrih x'ma kellux biex, bejn dawn it-tnejn kien hemm bħal speċi ta' gwerra birda. Is-Sur Ġiġinu kien baqa' xi ftit irrabjat għal Fra, imma ma' żmien kollox jintesa' u s-Sur Ġiġinu fehem li dakinhar il-Fra kellu raġun iżomm ma' Ġużea. Li wara kollox ma kien għamel xejn ħażin billi qatt jitpaxxa b'dak is-sufle sabiħ li min jaf kemm xtaq li seta' jixtrih għalih u għall-familja. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.